Dan il-Kapitlu l-ġdid issaħħaħ in-narrattiva ta' struttura ta' politika korrotta fl-Amministrazzjoni ta' Joseph Muscat kien dan il-klim jibess il-li fil-konfront ta' l-eks Prim-Ministru Joseph Muscat mil-ġurnalist veteran Sejvir Balzan, wara li flaħar ġizvelat ġi il-li Stewart ħalsu aktar minn 6 miljon euro lil-kumpanija City Group sabiex biex u stejer kontra l-eks deputat Prim-Ministru u eks Ministru ta' Saha Chris Fern, u kontra l-eks Chief of Staff tijaw Carmen ċantar brabta mal-beħ tal-passaport malti. Fil-Molta Today sej verbal spiega kif din l-istorja qed kompleti grava li xnafu minnu l-moħ wara City Group, Linton Crosby. Crosby, li huwa qrib ta Joseph Muscat u anka Kitch u huwa strateġista politiku li kien il-moħ wara ħafna kampanji elettorali ta' politiċi estremisti u akuzat li kien akkużat fl-ola orti flondra londra li ifroda tranzizjonijiet bankarji. Sej verbal fakkar kif dan l-istess Crosby il ama Joseph Muscat ħafna drabi fuq periodu ta' 6 5 snin f'Kastilja. Blaħar laqa tkun biss ftiġi ma tqabel ir-reżenja. Dan fil-waqt li kulħadd jaf kif Joseph Muscat kien persuna viċina ħafna ta' Stewart Heldker, l-istess kumpanija li ħalset lil Crosby sabiex jiġu fabbrikati l stejjer kontra Chris Fil-Molta Today sej verbalza l-insista li illum kulħadd jemmen li grant kienet fil-fat storja vera, minkejja il ma provata u jispiega li mandux liċken dubju fuq il-fat li Konrad Mitzi u kieċ kembri ma twarbux l fl-2016 meta faqqa ta l tal-Panama Papers minħabba li Joseph Muscat kellu larfin kollu dwar dak li kienu no edin jamlu. Danek kif ġi spiegatu li Muscat mux tal-li kien viċin sow Stewart u jitħallas indirettament minnom tal likin kien persuna kruċjali fid-dil tal-isptarijiet. Fid-dawl ta' dan kollu bal li Roberta Bela għandu jiddistakka ruħu għal-kollox minn Joseph Muscat u jekk ma jikkonfrontax il-passat se jkunne teħares lejn direzzjoni waħda. Dik li jitlef l-elezzjoni ġenerali il immis